Għal darb'oħra l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma laqax l-isfida tal-mexxej Laburista Joseph Muscat u baqa' ma spjegax l-involviment ta' Ostingat fil-każ tal-loti tal-commissions fuq xiri taż-żejt fl-Enemalta. Minkejli għaddew jumejn minn mindu l-Gazzetta The Sunday Times u s-sit timesofmalta.com żvelaw emails fejn hemm imniżla l-inizjali AG u l-kalma Ost, s'issa Lorenz Gonzi baqa' sieka dwar l-involviment ta' wieħed mill-ministri tiegħu f'dan l-iskandlu. Lorenz Gonzi lanqas biss qal jekk ma tkellimx ma' Ostingat fuq il-każ. Intant fl-istess laqgħa ta' 3 filgħaxija, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi baqa' siket ukoll dwar il-finanzjament tal-pipeline tal-gass li l-Partit Nazzjonalista qed jibbaża tant fuqu għall pjan tiegħu fuq l-enerġija. F'sija sieħa Lorenz Gonzi tkellem dwar il-pakkett finanzjarju li ġibna mill-Unjoni Ewropea imma ma spjegax kif ser jiġi finanzjat 90% tal-pipeline tal-gass. Għal dan il-proġett l-Unjoni Ewropea ser tagħti lil Malta 63 miljun euro biss għal proġett li b'kollox jiswa 700 miljun euro. Kif żvela l-mexxej Laburista Joseph Muscat it-tnejn filgħaxija waqt konferenza tal-aħbarijiet fuq ix-xandir nazzjonali.